Ma jaqta xejn il-maltemp fuq il-Gżejjer Maltin hekk kif kollox jindika li fit-tmiem il-ġimgħa se jiżdied ir-riħ u se tissokk tax-xita f'xi waqt ir-riħ se jlaħħaq il-qawwa ta' forza 7. Ix-xita tal-aħħar sigħat ikkawżat inkonvenjent tan-numru ta' sewwieqa iżda f'postijiet bħal Ħalqormi fejn sar investiment qawwi mill-Unjoni Ewropea biex tlesta l-Flood Relief Project hawnhekk l-ilma tax-xita mexa ħarir. Id-basir uffiċjali juri li Jannar kollu se jkompli b'dan it-tip ta' temp għalkemm minn ħin għal ieħor qed ikonna waqtiet fejn ix-xemx tipprova tfeċċ minn wara l-isħab, b'riżultat li xi drabi jkollok festa ta' kuluri bil-qawsalla fuq tila ta' sħab gris. Is-sibt qed ikun imbassal li t-temperaturi f'pajjiżna jinżlu taħt 8 gradi. Bħal Malta l-bqija tal-Ewropa bħalissa maħkuma minn kesħa xuqladam b'diversi pajjiżi miksija minn kutra ta' borra. Franza b'mod partikolari qed tiffaċċja ġranet ta' maltemp kontinwu u borra ma taqta' xejn. Anki fl-Olanda deret l-ewwel borra tal-istaġun fil-waqt li fl-Awstralja qed jiġri eżatt l-oppost bil-kontinent affettwat minn mewġa ta' sħana li ilha taħkem ġranet sħaħ. Intant fil-Libanu fejn hemm ir-rifuġjati Sirjani diversi qed jaffaċċjaw kesħa kbira b'riskju enormi għal ħajjithom.